Fi ftit tal-jiem mistennija tibda t-tieni fażi tal-proġett Esplora. Spjega dan ma' One News iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Dr. Jeffrey Pulicino Orlando. Nirrijabilitaw il-foreshore u da ħajwassal biex ikun hemm it-tieni entrance, it-tieni tool għal proġett tagħna via il-cot-lift. Ħankunu nistgħu naċċessaw issa l-Esplora wara li jitlesta dan it-tieni fażi tal-proġett mill-port il-kbir. Spjega wkoll kif imbagħad hemm it-tielet fażi li fiha jiġu rrijabilitati u konvertiti l-binjiet li bħalissa huma okkupati minn Heritage Malta biex tinfetaħ parti oħra bl-isem Esplora Natura. Da ħajjiġu konvertiti into a state-of-the-art Natural History Center u dan żgur ħajkompli jameljora il-prodott turistiku u mhux biss hekk anke nagħtu aktar focus issa għall-istorja naturali ta' pajjiżna bl-aktar mod idonju. Din l-aħbar waslet wara li l-Esplora ġie rikonoxxut bħala wieħed mill-aqwa proġetti iffinanzjati mill-Unjoni Ewropea filwaqt it-30 anniversarju tal-politika ta' koeżjoni. B'hekk se jkun eżibit bħala parti minn wirja li se titmexxa mill-Kummissjoni Ewropea fi Brussell. Esplora fetaħ il-bibien tiegħu f'Ottubru tal-2016 fejn binja fi stat ta' kollass b'investiment ta' 26 miljun euro iddawret f'wieħed mill-iktar ċentri popolari f'pajjiżna. Filwaqt li tenna s-sodisfazzjon li Esplora ġie rikonoxxut, Dr. Pulicino Orlando spjegalna li l-mira tagħhom kienet l-eċċellenza li jinħoloq ċentru interattiv mill-aqwa li jagħmel ix-xjenza interessanti għal kulħadd. Fil-fatt innota li ċ-ċentru jiġbed leħ kemm turisti kif ukoll familji Maltin li jżuru s-sit ġieli n-numru ta' drabi. Għandna familji li kellhom visits għall-Esplora 3, 4, 5 darbiet. Għax kull visit hija differenti. Kull visit hija fun u dak huwa l-iskop tagħna finalment li kemm jista' jkun nuru lil kulħadd li science is fun.